tifla. Min jgħid li tajt ħajja tifla ngħidlu li jgħid lili. Għax jieħu mhux edaw. Żgur. Wow. Żgur. Ngħidlhom jgħidu li tajt għad-dinja, ngħidlhom tagħti. Sabet l-Amerika. Jiena d-dinja sibt. Mhux b'esaġerazzjoni. Tat ħafna iżjed lili milli jien tajt lila. Ti minn dejjem xtaqt tadotta. Mindu kont żgħira. Kont ngħid ma meta l-istitut nilgħab ma' tfal. Mindu kont żgħira. Jiġifieri kont tajtina anke jekk niżżewweġ irrid nadotta. Irrid nadotta. Tgħidli ma tafx inti tgħid ommi. Tgħidli huwa s-sib wieħed jgħidlek ikonna tfal tagħna u tadotta. Jien l-ewwel ħaġa li ngħidu kieku jekk nkunu ħanibdew nippjanaw li ħajkonna familja flimkien. Jien barra tfal tagħna rrid nadotta. Dejjem kienet hemm mindu kont żgħira. Wow. Dejjem tberren ġo moħħi. Għax trid tagħti ħajja ġdida lil forsi Asnaf kif nista' niddeskrivi għax hija sa ħaġa sabiħa immens. Għax forsi dak li jkun jgħid Pawla adottat għax ma kienx qiegħda f'relazzjoni, allura ma setax affarijiet. Forsi ma setax ikollha tfal, jew forsi hekk, però int minn dejjem rid adotta.